Oh my god, kemm ġiet sabiħa! Wasal iż-żmien mistenni minn kulħadd. U dak ifisser li wasal ukoll iż-żmien tal-Prinjolata u ovvjament la ser inkun qed nitlef il-briju tal-Karnival f'Malta għal sena oħra b'xi mod jew ieħor irrid nikkonsla u għalhekk kelli nagħmilha. U wkoll il-ħadd li għadda seħ gathering żgħar bejn xi Maltin li jgħixu l-Olanda u ma stajtx ma nsajjar xi ħaġa Maltija u neħodha miegħi. Il-Prinjolata għamilta l-ewwel darba is-sena l-oħra ma konti waqt il-kollegi imma dis-sena xtaqt li naqsam dit-tradizzjoni mal-Maltin stess. Ir-riċetta li użajt hija ta' April and Whisk u mhux tiegħi, jiġifieri credits to Jeżenja għax verament riċetta tajba u kif forsi tafu l-Prinjolata tinvolvi ġeba xogħol għax trid taħmel gallettini u l-ispanġ tagħmel il-krema biex taqqat u meta tħawwad u taqqat kollox trid tħalli l-forma tissolidifika sew fil-friġġ. U mbagħad trid tagħmel il-krema biex iżżejjen u żejjen il-Prinjolata msomma bil-lews u biċ-ċirasa u x'nafien. U allura kelli nagħmilha f'jumej sabiex inħalli l-forom fil-friġġ matul il-lejl. U naf li stajt nixtri l-gallettini, l-ispanġ u l-kremi lesti imma that is the easy way out u by now suppost tafu li jiena ma naqtax qalbi u ma nħux the easy way out. U xorta s-sodisfazzjon huwa ħafna kbar meta tagħmel kollox mill-bidu inti. Imsamma llum kif rajtu għamilt il-gallettini u l-ispanġ u ħmejthom u ħallejthom jiksfu sew. U dak it-tant l-ħaqt għamilt il-buttercream u nkaljajt il-lews, il-ġellews u l-prinjoli u mbagħad iffurmajt 4 prinjolati. Il-kbira biex naħodha miegħi l-ħadd lil-Maltin u 3 l-oħra milthom iżgħar għaliex 2 minnhom xtaqt intihom bħala tipo rigal. U ovvjament kelli nżomm waħda wara dak ix-xogħol kollu sew it-tielet waħda għalina. Kemm ser idum fil-friġġ issa ma nafx. Imsamma dawk għamlu lejl fil-friġġ biex jissolidifikaw sew u żejjinthom u lestejthom l-għada fil-għodu u hemm storja tal-cliffhanger imma erġgħu ejja għada biex taraw il-prodott finali. Bye!